Fis-7 ta' dalgħodu fetħu l-postijiet tal-votazzjoni għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali li qegħdin isiru f'67 lokalità madwar il-pajjiż. Skont ir-Reġistru Elettorali fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew huma eliġibbli li jivvotaw 370,184 votanti li jinkludu ċittadini ta' pajjiżi oħra Ewropej li jgħixu f'Malta u applikaw biex jivvotaw f'din l-elezzjoni. Ċifri miksuba minn TVM News juru li sal-ħamis fil-għaxija baqgħu ma nġabrux madwar 10% tal-voti jew 37,217 il-dokument tal-vot. L-att tal-vot li ma nġabrux kien fl-istess ilma ta' dawk li ma nġabrux 5 snin ilu. Fir-rigward tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li qegħdin isiru fi 68 lokalità madwar il-pajjiż, il-votanti eliġibbli jgħoddu l-457,343 votant, żieda ta' 23,000 fuq 5 snin ilu. Għal dawn l-elezzjonijiet baqgħu ma nġabrux 24% tal-voti jew 110,651 dokument tal-vot. Wara l-ħatra tagħha bħala kap ta' stat f'April li għadda, dawn kienu l-ewwel elezzjonijiet għan-nutar Miriam Spiteri de Bono, li flimkien ma' żewġa Dr. Anthony Spiteri de Bono ivvutaw fl-iskola sekondarja ta' Birkirkara. Sija u nofs qabel il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela flimkien ma' martu Dr. Lidja Bela ivvotaw fl-iskola sekondarja ta' Żejtun. Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat minn martu Anne Marie, ivvotaw fl-iskola sekondarja tal-Mosta. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola ivvotat fl-iskola primarja f'Taslima. Bħal mexxejja l-oħra Chairperson tal-ADPD Sandra Gawci ivvotat fl-ewwel nofs ta' nar bil-vot tagħha tixħtu fl-iskola primarja tal-Awra. Aktar tard mal-jum il-Kummissjoni Elettorali ħabbret li sassatejn ta' wara nofsinhar huwa stmat li aktar minn 42% ħarġu jivvotaw għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Il-Kummissjoni Elettorali ħabbret ukoll li sal-istess ħin ħarġu jivvotaw aktar minn 41% l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-Kummissjoni żidet tgħid li dawn iċ-ċifri kienu jinkludu l-voti mitfuqa fl-elezzjonijiet bikrija. Fil-fatt, fis-sala tal-voti fin-naxxar diġà hemm il-voti tal-elezzjonijiet bikrija li saru fuq 3 ijiem bejn is-Sibt u l-Ħamis illi għadda. F'dawn l-elezzjonijiet ivvotaw dawk li llum jinsabu msifrin jew rekoverati l-isptar, residenti f'San Vincenz de Paul u l-pazjenti fl-Isptar Monte Carmeli, fl-Isptar Karen Grech u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Ivvotaw ukoll il-priġunieri eleġibbli fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, il-Pulizija u l-assistenti kummissjonari elettorali. Fil-proċess kollu qegħdin jintużaw total ta' 1600 kaxxa tal-votazzjoni maqsuma nofs bin-nofs bejn tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali f'117 il-post differenti fejn saret il-votazzjoni llum. Fil-biċċa l-kbira tagħhom il-kaxxi tal-voti tqassmu fl-iskejjel tal-Gvern li nbidlu f'postijiet tal-votazzjoni. Il-postijiet tal-votazzjoni jibqgħu miftuħin sal-10 tal-lejla.